Il-Ministru tal-Finanzi ma jaqbilx li titnaqqas il-VAT għar-restoranti u l-istabbilimenti tal-catering, dan fil-waqt li l-membri l-oħra tal-Labor ma tawna l-ebda kumment. Kienet din ir-reazzjoni meta staqsejna lid-deputati tal-Partit Laborista u lill-Ministri jekk jaqblux mal-proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch li l-VAT tinżel minn 18% għal 7% għall-istabbilimenti tal-catering, passi li bla dubju jirriżulta fi prezzijiet orħos għal-konsumaturi. Ma' Net News il-membri parlamentari laboristi għażlu li ma jikkummentawx fuq din il-proposta tant importanti illi ġiet kim faħra minn korpi kostitwiti u negozji fis-settur. Iżda għal b'dan iskiet minn naħa tal-membri parlamentari tal-Labor, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana għalli hu kontra illi tonqos il-VAT. Ti personali taqbel magħha personalment? Mhux iftek. Ma taqbilx. Konti ġa pronunzjajt ruħi. Ma taqbilx magħha. Mhux hekk. Inti taqbel li l-VAT minn 18% jinżel għal 7%? Taqbel magħha int personali? Inti taqbel li l-VAT għal-restoranti minn 18% jiġi għal 7%? Taf li l-aħħar partit, l-aħħar gvern li propju kien li żied. Inti taqbel magħha? Qed iwieġbek ippermetti li ftit żgħira. Inti taqbel mal-VAT li tinżel minn 18%? Inti taqbel li l-VAT għal-restoranti minn 18% jinżel għal 7%? Inti taqbel? Matthew Polidano għal Net News.